Imma dak il-ewwel President forsi għax ma kellux dik il-biża li huwa kien prodott ta' politika u li jista' jkun hemm medewwa. Sewwa, qed fejn hekk għadami għadu sal-lum, avoli huwa ċittadin privat, b'sigurtà miegħu. Għaliex għax ovvjament hemm il-peace li qatt jista' jkun hemm min irid isarraf xi kontijiet jekk dan xi ħadd jew din xi ħadd ħassitha li ġiet inġurjata tul il-perjodu ta' kemm għamel Prim Ministru u mbagħad President Edi Fenek Adami. George forsi m'għandux din it-trauma, imma hija ħaġa impressjonanti li jkollok President li mar jieħu kafe f'kafeterija ordinarja u tħallat ma' n-nies mingħajr ebda protokoll. Avolja m'għandi ebda dubju li fuq xi mejda tal-kafeterija ma kienx hemm xi membri tas-CID qegħdin jaraw li ma jkun hemm ebda gwaj jew ħsara lill-President. Alla ħares għax huwa President li jiena kuntent li huwa l-President ta' Malta, naqbel ħafna ma' dak li għaj, speċjalment l-unità fid-diversità. Ovvjament li jibda bħala l-ewwel vjaġġ tiegħu barra minn Malta biżjara lejn il-Vatikan, naħseb huwa invit lill-Knisja Kattolika Maltija biex ngħidulha isma' l-eruq tagħkom għadkom għadhom hawn Malta. Dak li tajdu intom ħajib għajsir ben fatt, għal-volja ma nistawx nżommu ċertu nis mill-li jiftħu ħalqom, pero xirrit najt b'da kollu. Illi aħna għadna izolati fina nfusna, maqtu għajn mill-komplament tal-Europa, l-fatt li aħna gżira qed jidher ċar illi hekk sejrin nibqgħu, u maħna se nagħmlu ebda impatt fuq l-Unjoni Ewropea jekk ma nitalmux kif weġibtek f'domandi preċedenti xi tfisser l-Unjoni Ewropea u x'kontribut nistgħu nagħtu bħala ċittadini biex il-poplu Malti jsir jaf iktar dwar l-Unjoni Ewropea. Illum in-nies li għandhom interess li jkunu jafu dwar l-Unjoni Ewropea tista' tarhom. Nies li għandhom interess li jkunu qegħdin jaħdmu Brussell jew il-Lussemburgu jew Strasburg fejn hemm impjigi tajbin, fejn hemm possibilitajiet ta' kuntatti u pakketti ta' salarji u pagi illi huma għolin b'ħafna privileġġi ta' kemm inti tista' ssiefer li dan wieħed ħajħallaslek għalih il-PR kumplament tal-poplu mhuwiex qed jabbina ruħu ma. Imma aħna bħala pajjiż fl-Unjoni Ewropea eżatt kif sejrin nibbenefikaw u barra milli nibbenefikaw. Jiġifieri fi kwistjoni ta' kriterju ta' flus. X'nistgħu nagħmlu biex aħna fuq livell individwali intejbu lil nfusna. Dwar dan hemm nuqqas kbir ta' edukazzjoni. Sewwa, hemm xek nuqtiet il-fok. Fl-aħħar elezzjoni ta' qabel di, l-elezzjoni ta' qabel di għall-Parlament Ewropew kienu parti wieħed liberali. Kontu inti u John Zammiet kandidati. Tid-darba nfrittu għal raġunijiet tagħhom. Però John ġab ta' minnek, x'taħseb li kienet il-kawta ta' dan? Faċli, mela l-ewwel nett qiegħ nagħmluha ċara. John ġab b'vot ieħor 82 vot iktar. 82 vot iktar li huma insignifikanti. Il-verità hi li ħadd ma jaf u ħadd ma kien jaf li jiena ħanoħroġ. Jimma mil tebda kampanja. Sawa, John stess iddikjara li huwa nefa' iktar minn 6,000 euro li hija somma żgħira fejn il-mijiet ta' eluf li nefqu uħud mill-kandidati l-oħra mar fil-laqat kollha li saru għall-kandidati. Stampa xi flyers. Però kif qal tajjeb www.timesofmalta.com fwieħed mill-cartoons li jippubblikaw wara li ħarġu r-riżultati li ftit jidher li kien hawn fil-poplu Malti interessat li jikxef sormu u partijiet oħra anatomiċi fuq ix-xtut tagħna. Ġifieri jidher li dan l-istedina li jekk wieħed jitlaq kien se jagħmel uħud mix-xtut tagħna disponibli u għad dispozizjoni ta' nies li ddu jmorru jomu arwenin fihom li tidher li ma impressjonax il-nies. Mela il-verità hi li ħankunu ċari. Jekk wieħed
jajjat lajta nofs il-bejħ. Sawa, lajta nofs il-bejħ. Iġifiri, jekk inti mort u ħabbart u ddejjaqt in-nies u għettilhom isma' ivvutawli u kien hemm infera tant ma riċjat il-vot illi għajdlek imma insomma ara għandi alternattiva. Jew l-għandha taż-żibel, jew għalmenu naħleh fuq dan. Rispett kollu, ħlewh fuq dan. Jien da parti tiegħi. Nerġajt l-intervista magħkom li kien hemm ġenerożament li offrejtuli u li deret fuq il-sistema tal-internet għal dawk li rawa, il-pija la morta l-ebda laqat, la għamil tebda laqat pubbliċi, l-autorità ta' xandir, il-statisti, kull ma tatni 5 minuti biss, stazzjonijiet li jien personalment stennejt anka għas-servizz li jien għatajtom u li ma nitħallas għalih. Illi kellhom joħorġu b'ċertu kampanja li jituni ċertu espożizzjoni, dawna wkoll għadu lura jew għaskuża tal-awtorità tax-xandir, jew għaskuża ta' flus, jew għaskuża ċi tkun hemm numru ta' kandidati. Il-verità hi li ftit kienu n-nies illi jafu, allura il-ftit voti li ġab John xi 82 iktar mill-ftit voti illi ġib tiegħi huma effettivament fuq naħa waħda rigward ta' Żammit, vot ta' dwejja u disperazzjoni ta' dawk li flokar mew il-vot għaluħa ħantuħ il-dan. Il-verità fejn nidħol jien, ħafna nies sal-ġurnata tal-lum jgħidu li mela inti fil-fatt ħrixt. U diħa ngħidha b'eżempju personali tiegħi. Meta jiena mort nivvota, nhar is-sibt 6 ta' Ġunju, kont qiegħed wara eżami diffiċli illi kont għadni kif għamilt. U b'eżami ġej l-ewwel xogħol it-tnej fil-għodu. Ma kellix moħħ, imma qed le. Jiena irrid immur u dan il-vot nitfgħu. Infatti, meta wasalt fil-post fejn nivvutajt li kien ftit il-vot minn fejn qegħdin hawnhekk aħna fl-iskola primarja ta' Sant'Irmu l-Belt Valletta, jiena kont boot number 10, wasalt fis-7:15. Rani pulizija enormi dan, ovvjament induna minn jien, u għalli dottor Bezzina jidħol, tħalt fis-7:15 fil-ħodu jien. Meta il-votazzjoni fetħet fis-7 ta' fil-ħodu. Fis-7 u 19 il-minuta, ġifieri 4 minuti wara li qed ħelo il-xi nies u ħadd bidej il-xi nies, kon ġa qiegħed barra lura lejn l-offiċċju. Kien propju meta wasart l-offiċċju. Illi qed tisma' laqas iċċekkjajt kienx hemm ritratti iwaqlin, issa dan jien. Kandidat li kelli interess li għalmenu nara waħlux ir-ritratti tal-kandidat. Sawa, jien stess ma tajċ kanz. Għasef wara meta għandek eluf ta' nies illi indottrinati jibbatulhom il-karta d-dar. Tidu tivvutaw il-dan wan numbat komplu fuq sħabu fil-kaxxa ħamra. Ivvutaw wan il-dan u komplu fuq sħabu fuq il-kaxxa blu. Dawna jmorru hemm, laqqas jafu għal min qed jivvutaw. Li fin-nies li jkunu ġew indikati lilhom. Allora hija kwestjoni bil-rispett kollu, l-istess jekk insemmu tal-ajkla u l-partit kull ġabu ftit inqas minn 50 vot dawn kull wieħed minnhom. Għaliex? Għadha ovvjament votawlhom biss in-nies tal-familji tagħhom. Li kienu jafu l-pija lasar reklami u nerġa' ngħidlek dan huwa abbinat mal-realtà tas-sitwazzjoni.